Qegħdin niċċelebraw il-festa ta' tluħ tal-Mulej Ġesu fis-sema. Qabel tela s-sema, Ġesu il-missjoni li beda hu li jwassal il-bxara tajba lil kulħadd, jiġifieri li Alla iħobb il kulħadd u jixtieq jagħmel il-ġid lil kulħadd, ħallija f'idejna. Għalilna morru għalmu il-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Meta nisimgħu dan il-kliem, naħsbu li Ġesu qalu għas-saċerdoti. Għax is-saċerdoti żgur li għandhom dan id-dmir li jevanġelizzaw, li jwaslu il-kelma ta' Ġesu. Imma din il-missjoni Ġesu għafda fidej kulħadd, fidejn min sema kelmtu u qed jimxi warajh. U għalhekk jiena stedint il-Karmen għaliex Karmen qiegħda fi grupp nisrani fejn għandhom lan li jevanġelizzaw, jiġifieri li jwaslu il-Ġesu u l-kelma tiegħu u l-bxara tajba lil kulħadd. Iva, jiena qiegħda fil-komunità dixxipli ta' Ġesu li fiha lan tagħha hija il-formazzjoni u l-evanġelizzazzjoni. Qiegħda wkoll fis-sistema ta' ċelloli parrokjali għall-evanġelizzazzjoni. Dawn huma komunitajiet żgħar fejn grupp ta' lajċi żgħar li jiltaqa' fid-djar ta' xi membru. Insara. Mhux saċerdoti. Nies komuni, żgħażagħ, studenti, nisa tad-dar. Eżatt. Fejn iltaqgħu nagħmlu laqgħa ta' siegħa u nofs, f'din il-laqgħa nagħmlu ħin ta' talb. Mbagħad ikollna ħin fejn naqsmu l-esperjenzi tagħna ma' xulxin, inħallu lil Ġesu jkellimna permezz ta' xulxin. Dik hija l-formazzjoni. Eżatt, dik hija l-formazzjoni. U ngħidu x'għamel magħna l-mulej matul dik il-ġimgħa u x'għamilna aħna x'għamilna l-mulej matul dik il-ġimgħa. U mbagħad ikollna l-ismieħ tal-kelma, ikollna riflessjoni fuq ismieħ tal-kelma u wara ikonna ħin ta' interċessjoni fejn interċedu għal dawk il-ħbib tagħna. Titolbu li l-mulej jidħol għalihom. Jidħol għalihom u nitolbu wkoll biex il-mulej jużana ma' dawn il-persuni li huma tant viċin tagħna li nafu li dbedu mill-kelma. U din hija l-evanġelizzazzjoni li l-mulej jużak biex ma' dawn il-persuni inti b'xi kelma tajba u bl-eżempju tiegħek terġa' tressaqhom lura lejn Ġesu. Eżatt, dejjem inħallu dejjem nitolbu l-Ispirtu talla imexxina għax huwa l-Ispirtu talla l-aġent prinċipali tal-evanġelizzazzjoni. U għandna ieħor ukoll fil-komunità dixxipli ta' Ġesu taż-żgħażagħ. Għandkom iż-żgħażagħ ukoll. Iva, għandna Fera żgħażagħ. Fera żgħażagħ fej dawn iż-żgħażagħ jevanġelizzaw żgħażagħ oħra għax huma żgħażagħ li jistgħu jevanġelizzaw żgħażagħ oħra. Jiġifieri dawn iż-żgħażagħ immorru jsibu l-żgħażagħ oħra u jwaslulhom il-kelma ta' Ġesu u juruhom li Ġesu jixtieqilhom il-ġid u jħobbhom biex dawn iż-żgħażagħ jersqu lejn Ġesu. Jiġifieri anke dawn iż-żgħażagħ l-ewwel jgħaddu minn żmien ta' formazzjoni li hija kontinwa. Ikollhom dak il-laqat fejn jirriflettu fuq il-kelma talla. U mbagħad joħorġu waslu l-kelma talla. Tista' tgħidli kif jagħmlu? Ara, fi 18 ta' dan ix-xahar se jagħmlu d-dawl bil-lejl fil-parroċċja Nazzarenu ta' Sliema. Mela għandna ħajamlu. Kombinazzjoni. Ija tinfetaħ il-Knisja matul il-lejl bejn id-9 ta' flaxija u s-sija ta' filgħodu, s-sija s-satejn. Fejn dawn il-ċentru jkun Ġesu, dejjem ikun hemm Ġesu espost fil-Knisja, ikun hemm l-Ewkaristija. U dawn iż-żgħażagħ jinqasmu f'4 gruppi. Mela għandkom numru sew ta' żgħażagħ. Hemm numru mhux ħażin, Ħaġa sabiħa. Fejn grupp minnhom janima l-mużika ġewwa l-Knisja. Għal min ikun irid jitlu. Eżatt. Grupp minnhom joħroġ barra jevanġelizza żgħażagħ oħra. Jiġifieri għandhom il-kuraġġ daw li jmorru jsibu żgħażagħ u jgħidulhom ejjew ħadd iltaqgħu ma' Ġesu. Jagħmluha bħala invit Ġesu jħobbok, Ġesu qiegħed jistennik. U jkun hemm grupp ieħor qed jinterċedi għalihom. Jiġifieri qed jitlob biex l-Ispirtu Santu jkun magħhom ħalli ż-żgħażagħ jisimgħuhom. Eżatt. U mbagħad ikun hemm grupp ieħor ħdej il-Knisja, ħdej il-bib tal-Knisja biex jilqgħu il dawk iż-żgħażagħ
li jkunu rċevew il-kelma, laqgħu il-kelma u ġejjin biex jiltaqgħu ma' Ġesu. Jidaħluhom ħdej Ġesu u jħalluhom ħdej Ġesu. Ġifieri din l-ħaġa ara kemm hu veru li Ġesu qala lil kulħadd morru għalmu l-ġnus kollha u mhux lilna s-saċerdoti biss. Għax l-ħaġa ma nistgħux nagħmlu aħna saċerdoti weħedna, għax dak li jkun iktar jilqgħu l-invit minn żagħżugħ bħalu, minn xi saċerdot, għax jgħidlek da biex ġej. Mentri jara żagħżugħ bħalu, normali, libes kif jilbesu. Imur mal-ħajja kif imuru. U jgħidlu isma' jien nixtieq nagħtik invit biex tiltaqa' ma' Ġesu, għaliex jiena ltqajt ma' Ġesu u għamilni ħafna ġid f'ħajti. Dak iż-żagħżugħ iktar jista' jwieġeb għas-sejħa taż-żagħżugħ bħalu li tkun is-sejħa t'Alla li Alla jinqeda permezz ta' żagħżugħ biex jistieden żagħżugħ oħrajn. Veru ħaġa sabiħa din. Jiena wkoll, jiena ġifieri flimkien mar-raġel tiegħi wkoll aħna impenjati nevanġelizzaw koppja oħra. Nevanġelizzaw billi intuhom il-ferħ, inxandrulhom il-ferħ tal-kelma. Inxandrulhom li irrid ikun Ġesu iċ-ċentru fil-familja. Huwa dik il-lan li waslu lil Ġesu lil ħaddieħor. Grazzi Karmel li kont magħna, jiena nawgura li bħalma intom u l-grupp tagħkom ilqajtu l-istedina ta' Ġesu, anzi l-kman ta' Ġesu li nwaslu il-kelma tiegħu lil ġnus kollha, morru għalmu l-ġnus kollha jkun hawn ħafna insara illi jilqaw dan il-kman ta' Ġesu u bħalkom iħossu dmir li jwaslu lil Ġesu lill-oħrajn bil-kelma u bl-eżempju. Mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-11 dixxiplu telqu lejn Galilea u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Lili ngħatat kull seta' fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxipli mill-Ġus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. U għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U ara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien.